Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqgħu mal-professur Oliver Friġġieri li twieled fl-1947. Huwa l-aktar magħruf bħala poeta, kittieb u kritiku letterarju. Kien attiv ħafna fil-moviment qawmien letterarju, kif ukoll membru tal-bord editorjali tal-ġurnal Il-Polz, wieħed mill-ewwel rivisti letterarji f'Malta. Ħafna mir-romanzi tiegħu inqalbu għal lingwi barranin fosthom qatt kbir ta' lingwi Ewropej. Fl-2012 rebaħ il-premju għal kontribut siwi fil-qasam tal-kitba fiħdan il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Però ngħaddu issa għal qari tas-silta, mir-romanz Ġiżimin li qatt ma jiftaħ. Aqranna poeżija ta' Ferħ, ser, Abes Tonino. Kollox sew, u jġeb l-allim li seta' jħoss li d-diskors tiegħu dwar il-ferħ u n-niket imħaltin flimkien ma kellux jiftiem malajr. Reġgħet waqgħet ħemda kbira fil-klassi. Sinjal li sa fl-aħħar it-tfal bdew jifhmu li l-poeżija wara kollox kienet madwarhom u fihom stess. Kien sodisfazzjon kbira l-allim. Waqaf, qam bil-wieqfa, ftit u stenna l-kliem jiġi. Ibda ser, għajtu tfal bil-ħerqa. Se ngħidilkom fi kliemi, kif niftakara. Isimgħuni. Mela darba kien hemm ħmar li ħareġ fit-triq biex jagħmel passiġġata. It-tfal bdew jitbismu u mbagħad uħud ħarsu lejn xulxin u daħku wkoll. Stennew uliedi qabel ma titku. Huwa miexi u ra lin-nies jitku bih għax ħareġ għall passiġġata. Il-ħmar beda jinħaq u n-nies aktar daħku. It-tfal reġgħu jitbismu u ħarsu lejn xulxin lesti biex jitku mill-ġdid. U aktar ma n-nies bdew jitku, il-ħmar aktar beda jinħaq. Imbagħad il-ħmar ma setax jissapporti iżjed u biddel in-naħqa u der li qiegħed jibki u jolfoq kemm jiflaħ. In-nies inħażlu minnu fih ma komplewx jiddieħku. Il-ħmar bleħen miksur qalilhom: Intom qegħdin titku bija għaliex ma tafux li jien għandi qalb bħal tagħkom ukoll li tħoss ħafna. Naqdikom fix-xogħol tagħkom u titqu bija u tinsew li minn għandkom ma nitlob xejn ħlief ftit ikel u ilma. Inħobbkom u ma tħobbunix. Waqaf u niżżel rasu lejn l-art. Ma kienx hemm ħoss. Ħadd ma kien għadu qed jitħaq bih. It-tfal baqgħu issummati ħarsu lejn l-alliem bla ebda ħjil ta' tbissim. Seta' jara l-ħarsa miksura ta' wħud minnhom u dema f'għajnejn oħrajn. Sa hawn tasal il-poeżija tan-niket. Il-ferħ tagħha għadu ġej. Isimgħuni. Is-sokta waqt li s-serja u wolla jidu tal-lemin b'seba' u l-werrej miftuħ. Malli raw hekk xi nies resqu lejn il-ħmar u żelu bih biex jitolbuh jaħfrilhom. U hu reġa' beda jinħaq, din id-darba bil-ferħ. It-tfal baqgħu sikta, jistennew aktar. Intom se tgħiduli, imma l-ħmar ma jitkellimx x'hux tassew. Da żgur, ser, il-ħmar ma jitkellimx, qalulu bleħen wieħed. Il-ħmar jitkellem. Jitkellem? Għatawlu kliemu bleħen wieħed ta' staġib serju. Il-ħmar jitkellem bil-lingwa tiegħu li tajilu Alla u li bħal kull lingwa oħra nistgħu nifhmuha biss jekk nitalmuha. Id-dinja tagħna imimlija sinjali u rridu nitalmu narawhom u nifhmuhom. Dik hi l-poeżija u liedi. Il-lezzjoni li biha niftħu s-sensi tagħna kollha biex insibu s-sinjali. Huma kollha sinjali tal-qalb. Bħal dak il-ħmar ta' xorti ħażina, hawn tfal li jkunu qegħdin jibku u ma nisimgħuhomx. U forsi nitku bihom. Tinsewix din il-lezzjoni tfal. Din importanti ħafna u mhix għall-eżami tal-iskola. Għall-eżami tal-ħajja ser, Abes Tonino bleħenoli. L-għallim intlaqat minn dawn il-kelmiet, ħares fit-tul lejn it-tifel u staqsih: min għallimilek din l-espressjoni? Missieri ser. Mela għandek missier li jħobbok ħafna ruħi. U dik kienet silta minn Ġiżimin li qatt ma jiftaħ tal-professur Oliver Friġġieri li qiegħed hawn lejja. Grazzi ħafna tal-li lqajt l-istedina tagħna. U għanura lina, grazzi. Anna, mela, tema importanti ħafna fir-romanz hija il-verità. Il-verità li tħaddan id-dinja reali u l-verità li tħaddan il-metafora. Fl-ewwel ġita tiegħu fiċ-ċinema, Tonino jistaqsi lill-missieru f'liema sens dak li se jaraw fuq l-iskrin huwa veru. Insibu l-istess diskors fuq il-poeżija
u l-istħajjil tal-poeti u l-kittiba f'konfront ma' realtà. Il-mistoqsija tfeċ il-ħin kollu fir-romanz, anke meta Tonino jiskopri it-pinġija u l-kuluri. Il-kuluri li jaraw it-tfal ġewwa qalbhom u l-kuluri li jaraw madwarhom ukoll. Kemm kienet importanti din it-tema fit-tfassil tar-romanz? Naħseb li hija t-tema li t-interessa meta tikber u tkun tikseb anki dwar il-qed sforz biex dak li hemm ġewwa joħroġ b'xi forma pjaċevoli. Il-kitba l-iskop tagħha istess, ma tbidilx il-bniedem, joħdos u jimraħ fil-qiegħ dak li jaħseb li hija superfiċjali. Għalhekk l-ignoranza aħjar dik li Einstein żeħra il-kurżità. Einstein jgħid li kull ma skopra hu, skopri għax kien kurjuż, mhux għax kien għaref kollu żammel waslek biex issir għaref b'xi mod. Dan is-sens ta' madwari hemm kollox u fuqhom ma nafx xejn. Jien naf li ma nafx, Sokrati insomma. Naħseb dak kull qafol, dak naħseb kif ħajja wkoll. U nammira kull min jirrejda li ma jaf xejn jew kważi xejn, il-misteru għal ħaġa komuni ngħixu magħha. Misteru li għana tolidna, tfajġu l-vapuri, mhux veru, però veru wkoll. Hemm ġaġna nagħmlu hawnhekk. Hemm imbagħad twaħħalnet il-politika, interessat immens anke fir-romanzi tiegħi. Ma Freddie Mercury what I will live for, qed nagħmlu hawnhekk. Għax dak huma kollha spunti li jiena provajt l-romanzi tiegħi. Interpreta bħala bżonn, billi jistaqsi, għandu ċans billi ma jistaqsix. Isma' kien l-istess li abbandona. Ejja mistoqsija, Nilsu ġabel Parix, s-repoz li jekk inti Parix. Gertrude Stein dak li tmut qalet, now what is the answer to all this? But by the way, what was the question? Dak it-telefon jiena naraħ kurjuż, jistaqsi, jifhem. Jiena fl-ħaġa ta' għallim, dejjem skoprejt li qudiem għandi studenti mhux biex jitalmu minn għandi, però jitalmu ħafna. Għazem li jafu. Pagam sabedhom wkoll. Nista' ngħidulu. Mela, marbuta ma' din it-tema nsibu wkoll id-dikotomija bejn ta' barra u ta' ġewwa. L-arkitettura nifisa tal-balzonetta, kif deskritta fir-romanz, tidher mibnija fuq din id-dikotomija, magħluqa bejn il-ħajt tal-moll u n-niżla ta' Samezon. Fiċ-ċokon tagħha maqtuwa kontra d-dera tal-port bil-vapuri u l-ħaddiema. Id-djar ta' bil-lejl jingħalqu fiskiet tal-familji li nġabru u l-mużika tal-ħwienet tax-xorb li tilħaqhom mit-triq. Tista' telabora ftit fuq dan u x'nebbaħ l-għażla tal-balzonetta bħala il-lok tal-azzjoni fir-rakkont? Aktar ma tikber aktar tirrealizza u aktar ma tikseb esperjenza fil-gidba. Tirrealizza li inti tgħix biex tirrakkonta politika. Tal-ewwel baħħar, tal-aħħar. Tal-aħħar baħħar x'taqbel ta'. Tal-ewwel huwa fondamentali. Tal-ewwel sissin, tal-ewwel l-età, tal-ewwel twelid. U għom tibni. Jiena trebbejt naħta l-port, il-Furjan, bil-temmek, u mbagħad siri ħadna noqogħdu balzonetta. Il-balzonetta hija kif il-direttura ta' xogħol skola tiegħi, romanzi tiegħi, kastell tiegħi. Hemmhekk skoprejt li il-ħajda bil-lejl la madwarna. In-nies li ġew biex ifittxu ftit feliċità fil-ħajja. Il-vapuri montanata ta' bażi militari, u navali. Il-Furjan kienet ħabb, kienet minn meta tmut, verament, daqsim qalb. Kienet ħajja u aħna konna tfal nilagħbu l-ballun, it-triq, nimxinijiet, il-mużew, il-ħelu, xi film sena u xar liħel, xi ħajk li samaru, xar id-dar ukoll. Semmi ġedda naif, kważi konna borroħ, kontenti, illa ma nafx aħna xi borroħ, naħseb li ġwa wkoll, kontenti, naħseb li dik kwistjoni oħra. Nabru għad il-fittex li b'Tonino ninkorpora nasi tajt li kena bħala tfal li pratikament konna kapaċi naħolmu li ma kienx problemi. Jek taħseb ma kienx problemi ma għandek. Konna niexu dil-gidba sabiħa l-lum il-verita tal-lum biex il-taħt il-tfal. Tiferli jkollin ħana fuq il-kompjuter. Ma jistax ikun Tonino, jistajja. Fadana għasab l-lum, ma jistax b'xej. Nisiex, jina niftakar meta konna tfal, konna nifirħu kif naraw karta saħħara kienet. Illum tifel bil-mobile, dal-miraklu ta' buttuna jitkellem u l-jem jgħadħunu l-ulu Hong Kong kif għedri, ma jistax għafat. Jek il-bilen naħlu l-misteru, naħlu l-gost. Jgħal provajt niskabri dan il-gost, il-misteru, ta' kollu jum madwarna li fuqna fuq ftit jek mux xejn.
L-edukazzjoni fil-kontest storiku tal-ħamsinijiet li fihom huwa ambjentat ir-romanz huwa element importanti ħafna fir-rakkont. Ħafna qarrejja żgur se tolqothom dik is-silta fejn is-surmast jammetti nalmuhom kif jitwildu l-frifet iżda mhux kif jitwildu huma stess. Assurda? Ta' żgur li assurda. U hi wisqar minn hekk, hi xi ħaġa li toħodha kontra l-edukazzjoni nnifisha. Iżda tfal intelligenti jiskopru weħidhom dak li aħna nagħmlu minn kollox biex huma ma jiskopruhx. U dik kienet kwotazzjoni mir-Ruman stess. Qawwija ħafna din il-konfessjoni ġejja minn Surmast u ovvjament qawwija ħafna dil-kritika ġejja mill-kittib minn għandek. Nistgħu forsi nassumu rabja minnaħa tal-kittib lejn it-tip ta' edukazzjoni li kienet issir f'Malta u forsi għada u sissa ma ħlisniex minna. Aktar minn rabja l-inkapaċità tagħna l-adulti li nsibu sistema tajba. Jiena sopnet li s-sistema tajba dik hija tajba. Tirku mis-sus. Nonsens, però veru. Is-sistema hija tajba għax taħdem, taħdem hija tajba. Però ma sax formula biex taħdem, ma dik u m'hemmx inċetti. U allura ngħid jien iva bżajna li nagħmluh mit-tfal kif jitwildu tfal u ma nibżgħux nagħmlu kif jitwildu ħlejja oħrajn. Il-biża tibqa' fir-rasta tal-bniedem. Kemm it-twelid tabu, kemm il-mewt tabu. Il-bniedem jgħix biex jibda tabu biex Alla jgħidu fl-aħħar minnhom isma' taħt kollox kien hemm xi ħaġa li ma kontx tiskopri. Kull ma titagħmelu isib xejn veru, neħel veru. U żvera mbagħad neħel żverazzjoni. L-art li tgħin biex bniem jiskopri bi pjaċir, l-art li tagħtik pjaċir u tagħmek. Il-problema tal-għalem hija kif se jgħallem, mhux se jgħallem, kif se jgħallem. Tagħmel kull għalem l-hom jirrealizza li qed jikkompeti ma' sistema kbira li hija elettronika informatika, jikkompeti ma' meravigli. U allura da senza ta' għaġeb imur u li jħossu li jista' jgħaddem il-vojt tal-komunità. Jinxtaq li jkun komdu u jkun tagħmel kontent. Student il-flus t-dispra, u għan bis t-dispra. Rġaġa fil-nofs li miex il-flus, għaz miex il-flus. Mux tkun fil, mux tkun sinju, fil-nofs rġaġa li miex faċilment ekonoxibli. Jena, romantizija jkolli b'xi mod. Storja, però li tħalli impatt fuq il-bidem. Dan is-sens. Ġizmin, kitibtu meta għonet nikteb il-memoirs tiegħi fil-fir ma nxfux, u biex li diskrivi il-mat tan-nannu. U kont kommos ħafna, għati kont nikteb il-typewriter għal-għafrela. Jina għan rispetta ħafna typewriter. Għalix? Indunati li il-bniem li jikber biex jifittex. Jek ma jgħidu l-sensa tiftix, ma jfarx skopri ħajja. Ekku. Mux mistoqsijiet fif. Le, mux mistoqsijiet fif. Għandek raġun. Skużani. Kritiku jistużaħat Ħana interessanti. Tabib imur Ekku. l-ekoloġi tal-għatru imur jistaram tabib. Medin ċensana zebsu. Tabib tal-għatru. Jistaram diffiċli anki għalija. Ekku. Istudenti għam istudenti maħti. Ma il-mistoqsijiet ma' biex joħolqu diskussjoni aktar. ħafna mistoqsijiet. Ekku. Waqt li r-romanzi jagħti ħarsa mhux nieqsa minn kritika lejn il-Malta tal-ħamsinijiet, speċjalment lejn l-istat tal-edukazzjoni, il-ġustizzja soċjali u anke l-mentalità pjuttost magħluqa li tara il-mara miż-żewġa bħala barranija mill-familja tar-raġel tagħha, hemm ukoll sens sottili ta' nostalġija. L-innoċenza u tjubija ta' karattri bħal patri li jiġbor għal-fqar, it-tallab li jaqsam dak li jirnexxilu jakkwista ma' sħabu t-tallaba u ħafna eżempji oħrajn li waqt li ma jibnux argument loġiku kontra l-modernità jimlew l-qarrej xorta waħda b'sens ta' telfa. Xi tħossint f'dan ir-rigward? Diġà semmejna xi ħaġa bissejna ftit fuq jisu dan il-punt. X'taħseb inti? Sens ta' nostalġija, l-innoċenza. Malda, bidet immensament ma d-għu nafx. Tabtidilu u ħajlalhom. Dak is-sens li tisib il-kontinenta, li tinserva fil-ħajja hija evoluzzjoni, hija ritmu, hija mixja. U b'dik il-mixja jiskopri affarijiet ġodda. M'hemm xi ħaġa ġdida. Anke jekk għandna tendenza dejjem li nikkondenaw il-preżent. Nostalġija hija sabiħa kera wkoll, nostalġija fisser li qed tfittex ħaġa li mhix hemm. Nostalġija hija namra ma kimera ma xi ħaġa li hija il-fuq minnek.
Pero minn nostalġija l-għem arti kolla fil-pass stens, arti kolla fil-pass. Allora, sa' jemmem dik nostalġija, dik il-xewqa li bnem jiftakar, l-għum nitkellmu dwar id-demenzja li hija marda kbira ta' kemm elfu kbar ta' Malti, tal-Isbidinja kollha. Meta jkollok demenzja kollettiva, kollok ta' demenza ta' poplu tiegħu nifsu. Ħaġa ma tfana wkoll il-Malta dak l-istorja ta' Malta hija suġġett importanti għal kulħadd biex tkun taf fejn kont u fejn tlaqt. U ma fejn sejr u fejn tista' tkun. U mbagħad meta sejn għandek nostalġija għal ġenituri l-ekonomijiet u għal regoli għal tiegħek li mitlu wkoll. Hemm proċess li iżda żgħar għandu żewġ options, jew jimut kmieni jew jimut wils il-xieħ. Il-kontra li x-xuħija hija pożittiva wkoll. Hija matura, uġġorek aktar dirretti fuq dak li jagħmel tu m'għamilx, insomma. Nostalġija hija qasma tar-ruħ, hija basmu wkoll, hija ħaġa sabiħa. Qiegħda li naħseb fis-songs, il-mużika, fil-ġawiet, fil-rizzazzjoni. Memorja. Demenzja għandha il-fadal li da, fil-sens li ma tkunx ġiġi, però demenzja trid li d-dinja tgħaddi xorta minn għalek. Nagħmlu niftakru kien fil-klassi, dak il-sinti ġerajt inti ma fosthom naħseb li. L-għanni mhux biss jagħmel issa, però jfakkar. Biex tibqa' qatt ma jkollna nagħmlu ġenituri. Għal dak jagħmlu ġenituri ħażin, se jagħmlu tajjeb huma, jagħmlu rispett il-ġenituri u rispett il-żmien, l-istorja, lejn dak li għadha fiha. Is-żmien, what is the time? Ma problema hija what is time? Meta Stephen Hawking, publikat Every Fistful of Time, kienu dinti mal-papa Giovanni Paolo II. U kien qallu Stephen Hawking, naħseb li l-puxifer li jsibu ġinu żmien. Sema kbira fil-filosofija kif tagħmel u letteratura. U l-papa kisru, u jgħidu sew. Għallu hekk u hekk, għallu għasgħalli, tos kombinanza dejja magħha, għasgħalli. Letteratura tiskopri inti l-opera. Letteratura mhix il-papa tal-Malta Paradiesi, letteratura hija skoperta tas-sens li tfittex. Li tifraħ. Tiskopri anche li hemm il-misteru, u l-misteru fis-sens li hemm diffiċli. Jekk hemm il-lam, jiena konvinti li hemm is-switch xibki. Jekk hemm l-ikel, jekk hemm l-ikel xibki, anke jekk jiena fqir qed mhux bil-ġuħ, però anke fisser li aħtar ma tagħmilx jkun, però l-ikel qiegħed hemmhekk għax jiena ħassejt il-ġuħ. L-ostens jiena ottimista. Ma nafx fisser ottimizmu sajt, però forwanz dan is-sens jiena nara l-bidem. Tant huwa ottimizmu tajjeb, il-bidem joħloq arti, għalli ma nibdel xejn. Caravaggio aħjar bidel, faċli bidel mill-art, però kien ġenju ġifieri. Shakespeare aħjar xaħat għalma kif juħseb sejn tibsu, però kien kważi bidel fih. Ma l-arti hija ankra, letteratura, ballet, skultura, pittura, mużika wkoll. L-arti hija dejjem ankra ta' salvazzjoni, hija lingwa tal-Alla. Kristu spiċċaw xi ma nifhom għax Kristu huwa poeta. Kollu metafora insomma. Le, ma jportax. Is-soltu nistaqsu l-aħħar mistoqsija lill-awturi u nistaqsuhom x'kienu forsi l-ikbar influenzi fuqhom. Ma nafx jekk tistax taqsam magħna. Għamini meta kienet marav l-isnab bħal kulħadd, il-Prinċipessa ta' York ġifieri, m'iniex familja nobbli. Maqluha mill-isla fejn twildet, mill-isla, mill-Kottonera. Pjantata il-Furjana li għalija ommi kienet jitaq il-belt tal-Politi speċi. Rajna nafsi Furjanisa nafsi mill-isla. Pero ommi kienet jgħix bħala Furjanisa. Għat ma s-sadet saċċetta. Pero meta kont jgħet nara għet mut. Sama kif inti. Għati, tajja. Kienet ġalġi naħseb. Bdej biex nikteb il-romanz. Il-parlament ma jgħux xuri. Per-rabta għal minna miex mal-politika, ġiġu Fija s-saġun, għajja mal-għafol, għal-għafol. Dik li mal-għajda t-mut, ta' kif il-nim tajlek, jiva, tajlek. Mxaħġa miex komuni, minna għandix. Għal tajlek għek. Ommi. Tajjeb.
Naħseb wasalna f'tim din intervista. Grazzi ħafna tal-li ġej. Grazzi tal-li sam tħassib jizbih maħna. Wasalna fit-tmim programmi ħor Witch in Witch. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla biex nerġgħu niltaqgħu ma' awturi u awtriċi oħra.